8 MEPs liberali minn pajjiżi differenti batu mistoqsijiet lill-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt f'Malta, b'mod partikolari wara l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u r-rapport tal-Parlament Ewropew dwar l-istess tema. Fil-mistoqsijiet tagħhom l-MEPs għamlu referenza fil-fatt tal-qtil ta' Caruana Galizia li fi kliemuhom ixxokkja lil kulħadd. Huma jiddeskrivu dan il-qtil bħala inċident mhux iżolat f'dak li qed jiġri f'Malta. Dwar ir-rapport tal-Parlament Ewropew, l-MEPs qalu li l-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport juru li hemm sfidi kbar għas-saltna ta' dritt f'Malta, fost l-oħrajn nuqqas ta' indipendenza għall-midja, nuqqas ta' separazzjoni bejn il-poteri, nuqqas ta' indipendenza fil-ġudikatura u l-awtoritajiet li suppost jinfurzaw il-liġi, nuqqas ta' effett fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni, implementazzjoni dgħajfa tal-liġi kontra l-ħasil tal-flus, kif ukoll il-bejħ taċ-ċittadinanza. L-MEPs li bagħtu l-mistoqsijiet huma mill-Olanda, mill-Belġju, Spanja, l-Portugal, l-Awstrija, id-Danimarka u l-Iżvezja.